Il-Prim Ministru Muscat u d-delegazzjoni tiegħu fl-Italja kellhom esperjenza pjuttost unika f'Firenze meta l-Prim Ministru Taljan Renzi għamilha ta' Gwida u dawwarhom mal-Palazzo Vecchio, wieħed mill-isbaħ binjiet Firenze u s-sede tal-Gvern lokali. Renzi li kien Sindku ta' Firenze ħa pjaċir idawwar lill-mistiedna tiegħu minn Malta u minn Franza Massuali fejn wieħed jista' jara x-xogħlijiet ta' Michelangelo u Vasari. Spjega x-xogħlijiet tal-arti ewlenin li hemm fil-binja. Kulħadd kienet jieħu pjaċir sakemm iż-żewġ Prim Ministri iddeċidew li jitilgħu sat-torri tal-palazz li biex tażal għalih tittitla' għexieren ta' turġien. Kienet jisa kompetizzjoni min se jaqta' nifsu l-ewwel, iżda jidher li spiċċat draw bit-tnejn li huma fit biżżejjed biex jaslu mingħajr ħafna tbatija, iżda bil-ġurnalisti jonfħu warahom. Iż-żjara fit-torri kellha żewġ raġunijiet. L-ewwel waħda biex jaraw iċ-ċella fejn kien miżmum Savonarola qabel inqatel u t-tieni biex jaraw il-veduta meraviljuża ta' Firenze.